Dak li f'ħafna pajjiżi kien ovvju għal ħafna snin sar realtà f'pajjiżna din il-ġimgħa. Dik magħrufa bħala il-morning after pill tinsab għall-beħ fl-ispiżeriji. Wara snin ta' dibattitu li intensifika fl-aħħar xhur saħansitra fil-Parlament, il-pillola Ela1 saret disponibbli mingħajr biża' u xkiel. Xi ħaġa li ġabet ir-reazzjoni pożittiva tal-Fondazzjoni għad-Drittijiet tan-Nisa li imbuttat kemm felħed biex din il-kontraċezzjoni ta' emerġenza tkun tista' tinxtara mingħajr preskrizzjoni tat-tabib. Iċ-chairperson tal-Awtorità tal-Mediċina f'Malta, Anthony Serracino Nglott, stqar li din il-pillola trid tintuża skont linji gwida ċari ħafna. Huwa tajjeb li qiegħda fis-suq kif inhi tinstab fl-Ewropa kollha. Fis-suq issa nawguraw li jsir l-aħjar użu aħna perswasi li bil-guidelines li qed noħorġu mill-awtorità. Kien il-Kumitat Konġunt tal-Parlament dwar is-saħħa, l-affarijiet soċjali u dak tal-familja li rrakkomanda iktar kmieni din is-sena li għandha tkun l-Awtorità tal-Mediċini li tiddeċiedi jekk il-pillola għandix titħalla tidħol f'Malta. Għalkemm oriġinarjament kien irrakkomanda li tinbieħ bir-riċetta tat-tabib. Iżda il-Professur Serracino Nglott stqar li għandu fiduċja sħiħa fl-ispiżjara Maltin. Naraw li dana l-kontributi tkun siwi biex il-pillola tintuża bħala emergency contraception fil-parametri tal-SPC għax hija il-liċenzjata. B'hekk donnu jingħalaq dibattitu ieħor f'pajjiżna marbut ukoll mad-drittijiet ċivili biex għal darb'oħra hemm għażla li qed tgħaddi f'idejn l-individwu.